Fl-2023 il-Financial Intelligence Analysis Unit irċevit aktar minn 9,000 rapport mis-settur finanzjarju u mhux biex fejn kien hemm suspett raġonevoli ta' ħasil ta' flus jew iffinanzjar ta' terrorizmu tejja rapport lill-Pulizija li mbagħad tistħarreġ f'aktar dettall u fejn ikun il-każ tmexxi bil-qorti. Dawn jirrappreżentaw żieda annwali ta' 5% fir-rapporti li saru. Is-sena l-oħra l-FIAU għaddiet lill-Pulizija 390 rapport tax-xorta, rapporti oħra li fasslet 7,328 ġew ippreżentati lil taqsimiet simili barra minn Malta u awtoritajiet oħra lokali bħad-dwana u tat-taxxa. Il-maġġoranza tar-rapporti jitrattaw sors ta' flus jew ġid illi m'hemmx spjega għalih jew nuqqas ta' kooperazzjoni mal-banek. Fi kliem id-direttur tal-FIAU Alfred Zammit, ir-rapport ta' ħidmet l-FIAU is-sena l-oħra juri l-impenn ċar li t-taqsima tħares lil Malta b'mod sħiħ, inkluż l-ekonomija, s-soċjetà u kull individwu minn reati finanzjarji. Hemm ukoll ħafna ħidmiet oħra minn tal-FIAU għax għandu funzjoni differenti. Fil-fatt għamilna iktar minn 140 inspection supervisorju biex nagħmlu kontrolli li l-entitajiet ta' Malta bħal huma banek qegħdin jimplementaw il-kontrolli tagħhom. Ir-rapport annwali juri li s-sena li għaddiet mill-ispezzjonijiet li saru l-FIAU imponit 28 multa li bejnietom kienu jilaħqu għal aktar minn 3 miljuni u 300,000 euro. Fost xejra li multi kbar qegħdin jiġu appellati fil-qorti, fi preżentazzjoni lil midja saret referenza għal fatt li diversi drabi l-qorti naqset sew u saħansitra qalet li b'dawn il-multi l-FIAU qed tikser il-Kostituzzjoni. Is-Sur Zammit qal l-FIAU ħatret grupp ta' persuni indipendenti fosthom ġudikanti irtirati biex iħejju proposti għal xenarji differenti għal riforma li trid issir skont xi tkun id-deċiżjoni finali fi stadju ta' appell mill-Qorti Kostituzzjonali. Id-deċiżjoni mistennija tingħata ftit ta' xhur oħra u l-FIAU qed tittama li tibda paġna ġdida f'dan ir-rigward mis-sena d-dieħla. Issa tisir ħafna riċerka u ħafna diskussjonijiet kemm barra minn Malta u anki hawn Malta ma' entitajiet oħra u Malta biex once li jkollna sentenza mill-Qorti Kostituzzjonali nistgħu naħdmu flimkien biex ikun hemm sistema li twassal għal sistema sostenibbli li tkun tried and tested. Is-sena l-oħra l-FIAU kienet attiva wkoll biex tinforza liġi li daħlet fis-seħħ fl-2021. Dik li ma jistgħux jintużaw flus kontanti fil-beħ u x-xiri ta' oġġetti ta' valur li jaqbżu l-10,000 euro. Fl-2023 l-FIAU rċeviet 86 rapport ta' xorta, l-aktar għal xiri ta' vetturi u proprjetà. Dawn ir-rapporti saru fost l-oħrajn minn banek, operaturi u anke b'mod anonimu fuq is-sit elettroniku tal-FIAU. Id-direttur tal-FIAU, Alfred Zammit, qal li din is-sena bdew jalqu l-ewwel każijiet fejn sissa dawk li naqsu aċċettaw kollha li jħallsu multa amministrattiva lill-FIAU minflok jidħlu l-qorti. Dan iċ-ċans jingħata darba biss kemm il-darba l-persuna tammetti.